Wara l-kollass tal-bini illi ħassat il-ħajja ta' żagħżugħ Jean Paul Sofija f'Diċembru li għadda, żagħżugħ qed titlob għall-inkjesta pubblika sabiex issir taf f'dak li ġara fl-inċident li permezz tiegħu tilef ħajtu bina. F'kumment fuq il-midja soċjali Isabel Bonnici insistiet li bħal ommu l-mewt biss tista' twaqqafha milli tiġġieled tal-ġustizzja. Bonnici saħqet li l-inkjesta pubblika hija meħtieġa sabiex jiġu identifikati l-persuni li huma bċabsa bid-dem ta' bina u joħorġu fil-beraħ in-nuqqasijiet li hemm fis-settur. Qalba mimlija tama Jean Paul Sofija tennit li hemm bżonn li ssir riforma fuq ir-rakkomandazzjonijiet li joħorġu mill-inkjesta nnifisha. Fil-midja Jean Paul Sofija qalet li bina miet minħabba r-reba l-flus u l-inkjesta pubblika biss tista' tikkorreġi s-sistema fallimentari filwaqt li saħqet li traċedja setet ġiet evitata li kieku kulħadd tagħmel xogħlu. Dwar dan is-suġġett fil-jiem li għaddew il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech ukoll esprima d-diżappunt tiegħu li bħala pajjiż fallejna lil Jean Paul Sofija u lill-familja tiegħu. Min-naħa tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista staqsa kemm il-darba x'għandu x'jaħbi Robert Abela brabta ma' dan il-każ għaliex qed jibqa' jinsisti li mhux se ssir inkjesta pubblika. Filwaqt li jinsista li inkjesta pubblika indipendenti il-anqas ħaġa li nistgħu nagħmlu bħala pajjiż jekk tassew iridu nibdew insewwu it-tiċrid fis-soċjetà. Għaldaqstant Bernard Grech talab lill-Prim Ministru bosta drabi sabiex issir inkjesta pubblika kif inhu xieraq bħalma saret f'każijiet preċedenti bħal fil-każ ta' Mirjam Paċ. Bil-Prim Ministru għadu sa issa jkaxkar saqaħ u ma jagħmel xejn fid-dawl ta' dan il-każ.